Dinja l-puntata numru 654 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-poddata tal-lum se nisimgħu minn June Lindsay Red Electric, il-kapitlu 13 fl-imkien ma' Maria Cini u Danica Muscat, kif ukoll Andrews on Meat. Allum nibdew għabdin minn Bark Disco. Kif għana, is-silta On the Dance Floor ta' Bark Disco tlaqana għal poddata oħra fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Il-poddata tal-lum hija numru 654 u ssibu dettalji dwarha kif ukoll il-poddati l-oħra kollha bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com. Fis-silta li għadna kemm smajna minn il-Bark Disco fost il-vuċijiet li hemm dik ta' June. U biex jiraq allura li nisimgħu wkoll silta minn June li hija relattivament ġdida, l-aktar waħda riċenti ta' June jisimha Home.
June illi fil-verità hija Jasmine Kwimzaki semmek u il-silta taħħa Home. U dik il-website li nsemmilkom regolarment, jiġifieri ToniSant.com, apparti li kun hemm id-dettalji fuqha hemm mod mill-aktar faċli kif tagħmlu kuntatt miegħi, issibuni wkoll permezz tal-Facebook, it-Twitter, l-Instagram, insomma, hemm modi oħra kif issibuni, imma l-modi preferiti tiegħi jibqa' dejjem permezz ta' ToniSant.com. Ħalla naddu għal silta oħra ġdida minn din id-darba Lindsay ta' jisimha Trippin'. Nothing's ever good enough for you. Nothing's ever up to scratch. Tell me what it is that I should do. I'm doing everything I can. No, I ain't gonna let you ruin one more night. No, I ain't gonna let you bring me down. Boy, you're tripping, but I'm having a good time. Boy, you're tripping. Ain't you having a good time? Why you keep tripping? 'Cause I'm having a good time. I'm having a good time. Boy, you're tripping. Just let it go, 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 let it. Always got something to say, don't you? It's like the whole world gets it wrong. Ever thought that maybe it's all you? And it has been all along. No, I ain't gonna let you ruin one more night. No, I ain't gonna let you bring me down, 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 down. Boy, you're tripping, but I'm having a good time. Boy, you're tripping. Ain't you having a good time? Why you keep tripping? 'Cause I'm having a good time. I'm having a good time. Boy, you're tripping. Just let it go, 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 let it. What do you want? What do you want? What do you want from me? What do you want? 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 What do you want from me? What do you want? What do you want? What do you want? Boy, you're tripping, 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 but I'm having a good time. Boy, you're tripping, tripping, tripping. Ain't you having a good time? Why you keep tripping? 'Cause I'm having a good time. I'm having a good time. Boy, you're tripping. What? Just let it go, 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 let it. Trippin' ta' Lindsay li najta li għanda video mux daqstan ta' soltu, specialment għaxjena tal-mużika Maltija. Ara waħda nisibuħ permezz tal-YouTube minn fejn din il-poddata toħroġ ukoll il-verżjoni video taħħa regolarment fuq il-YouTube. Jekk tagħmlu wkoll subscribe għal-poddati tagħna u tażlu dik il-qampina tirċievu notifikazzjoni permezz tal-YouTube stess kull darba li toħroġ poddata ġdida ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Ħalli ngħaddu biex nisimgħu l-ġdida ta' Red Electric bisimhom issa mingħajr il-K. Red Electric ituna Fix of You. I need the rush you give. Give me another hit to get my fix of you. I get the highest high. I wanna try to fly.
Bad Electric hemmhekk u s-silta ġdida tagħhom Fix of You. U issa fadelli ċans li nsammakom żewġ siltiet oħra, il-żewġ siltiet li jmiss huma tnejn bil-Malti u l-ewwel waħda hija prompju mingħand il-kapitlu 13 f'kollaborazzjoni ma' Marija Cini u Danika Muscat. Din jisimha La Titlax. Conmigo, mi amor, te necesito, quédate aquí, por favor, baila la noche conmigo, mi amor, cruzaré el mundo por ti, te amo, la forma en que bailas está caliente, tú me vuelves loco cada vez que me toca, cada vez que ella me toca. Nammettix bit l-attenzjoni minn dik il-ħarsa tajnek inbaħt li jem il-passjoni bħal din il-kilba tal-ġisem jimponi jel-pozizjoni ma nista' nagħmel xejn apparti jinsofri sakemm iddeċidejt li nqumu forsi nittanta xorti ma kull pass li bdejt nagħmel il-gravità bdiet iżommni waqt li qalbi timbuttani u moħħi gwieda ninkompli ħares lejja bisimtli u missejt li xofti. Gasta la noche conmigo mi amor te necesito quédate aquí por favor baila la noche conmigo mi amor cruzaré el mundo por ti te amo la forma en que bailas está caliente tú me vuelves loco cada vez que me toca cada vez que ella me toca ma kull passa l-ġisifna ħal-kull ċaqliqa nifissa dan il-ħossa għan għall-emozjoni qatt ma tispiċċa mallin il-maħdaw kajnejk l-univers jispikka rnexxieli nifhem kif qiegħed inħossni issa l-importanti li jgħidu xejdu timxi l-qudiem inti min inti u int kif int xorta Jordan il-ġmiel tal-il-ħadd qatt titebba dak li jagħmlek minn int irrispondejtni bil-bissiema indunajt l-intlib qabadni il-bad sempliċement bil-ħsieb qatt ma ħsibt li fajt insibil xi ħadd bħal-ment imma f'din is-sekonda li laqtitni r-realtà fadal lejl qudiemna nixtieq insir nafek aħjar. Il-kapitlu 13 flimkien ma' Marija Cini u Danika Muscat hemmhekk bil-silta tagħhom La Titlax. U hawnhekk qabel ngħaddu għall-aħħar silta tal-lum nixtieq ukoll infakkarkom fir-rabta li għandna dejjem ma' M3P il-Malta Music Memory Project minant il-Multimedia Memory Preservation fuq m3p.com.mt u kif ngħidilkom ukoll dejjem fil-verità hemmhekk huwa fejn inżommu d-dettalji ta' dak kollu li huwa għaddej għalkemm insemmilkom ToniSant.com huwa permezz ta' m3p.com.mt illi wieħed isib dettalji anke meta jitla' minn ToniSant.com. Is-silta li sanalqu biha hija ġdida minant il-kantant, kitarrista, mużiċist Andrew Zammit bil-klim ta' Kid Zammit din jisimha Ziffa Sajfija.
bil tu li xtajta kif joqrob nżul ix-xemx Biħġara nġejjin għall-arja freska dik pjaċi Waqt barbecue maħbib xi jewma jekk tixtieq mal-ħin Zibba sajbija Ejja sad-dar Għalik il-bib miftuħ biex forsi nieħu ruħi id-dux Għadin ifrit tal-ħems tilħeġġa mill-li trid nixtieq qed nistennik Tira bizzejt tinżel għasel Il-ħin ma tarax għaddej Bis-sibna tal-mewġiet li ma ħelwa dajsa għaddiet Jinfeda skola fin la sabiħ deħni ġdid ħafin Zibba sajfija sad-dar Għalik il-bib miftuħ biex forsi nieħu ruħi id-dux Għadin ifrit tan-nies titħeġġa mill-li trid nixtieq qed nistennik qed nistennik Zibba sajfija Ejja sad-dar Għalik il-bib miftuħ biex forsi nieħu ruħi id-dux Għadin ifrit tan-nies titħeġġa mill-li trid nixtieq qed nistennik qed nistennik U biżiffa sajfija ta' Andrew Zommi ta' ġejna f'tmiem ta' poddat oħra fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Sakemm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra fl-istess post, fl-istess ħin, bl-istess mod għażlu intom. Dejjem fakarkom il-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. Ħodu ssib ta' nfuskom u jiena minn qalbi nawguralkom is-saħħa.